Il-Union Maltija tal-Allima l-MUT fitra lill Prim Ministru u rrid tħassib tagħha dwar il-mod ta' kif każijiet tal-legat abbuż ta' tfal qed jiġu trattati mill-Pulizija, speċjalment fejn ikunu involuti edukaturi. Fitra lill Prim Ministru l-MUT qalet li każijiet bħal dawn mhux dejjem qed jiġu trattati l-istess. F'ċertu każijiet l-allegazzjonijiet li jaslu għand il-Pulizija jiġu investigati u azzjoni tittieħed biss jekk u meta l-Pulizija jħossu li għandhom każ. Iżda f'każijiet oħra malli l-allegazzjoni tasal għand il-Pulizija, il-persuna li allegatament wettqet l-abbuż titressaq il-qorti mill-ewwel mingħajr ma ssir investigazzjoni. L-MUT uriet titħassib tagħha wkoll dwar jekk għandhomx jiġu pubblikati ismijiet. Dan hekk kif jidher li f'ċerti każijiet l-ismijiet ta' nies jiġu pubblikati mill-ewwel filwaqt li drabi oħra l-ismijiet ma jixxandrux. L-MUT qalet li minħabba allegat każijiet bħal dawn l-inizjattivi meħuda mill-edukaturi fl-attivitajiet ekstrakurrikulari qed jiġu maqtula u qed jingħataw daqqa ta' ħarta kbira lill-organizzazzjonijiet mhux governattivi li jipprovdu servizzi volontarji lit-tfal. Fid-dawl ta' dan il-President tal-MUT Kevin Bonello saħaq dwar l-importanza li kemm it-tfal u l-allima ikunu protetti mill-liġi. Irridu insibu sistema fejn kulħadd ikun protett bil-liġi, mhux il-protezzjoni tal-liġi għal parti waħda u għal parti l-oħra li, jew għall-argument ikun hemm differenza fil-protezzjoni, iċ-ċittadini kollha Maltin sew ikunu tfal, sew jekk ma jkunux tfal, sew jekk ikunu edukaturi, sew jekk huma volontiera. Kulħadd irid ikollu l-protezzjoni tiegħu indaqs. Għaldaqstant l-MUT qed titlob lill Prim Ministru biex jinvestiga u jagħmel it-tibdil meħtieġ fil-liġi biex il-partijiet kollha konċernati ikunu protetti mill-abbuż. Sa dan it-tant One News jinsab infurmat li 3 wara nofsinhar l-MUT kellha tiltaqa' mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo u l-Aġent Kummissarju Rej Zammit.